fuq il-tielet punt. Ma nafx il-tielet punti sfumatura kienet, ma jekk jgħid li xqal fuq u jiġifieri. M'hemmx għalfejlek, daqshekk. Grazzi. Kompli bid-diskors tiegħek. Nagħtih parri lill-Onorevoli Segretarju Parlamentari u xu jifhem fil-ħofor għax qal dead and buried il-każ tiegħu. When you're in a hole, stop digging, dak il-parri li ntih jiena. Stop digging, għaliex il-permess ma natax meta applika ħadd ieħor fuqu. Fatt, il-permess ħareġ bi grave error, bi żball gravi tal-mepa. Fatt. U l-permess ingħata lilu bingan. Fatt ieħor. U l-ebda wieħed minn dawn it-tlet fatti, Dr. Borg bil-ħafna tidwir, Sur President, naħseb illi kull min segwina llum għalhekk ħadd gost illi qam Dr. Borg, kull min segwina ra illi Dr. Borg ma mera xejn bil-fatti illi semmejt jien. Illi l-permess ma nħareġ meta applika ħadd ieħor fuq l-istess sit, illi u mela mhux fuq li tħawwaġ u fuq nofsu għattilna, fuq nofsu. Allura mhux l-istess erja. Onorevoli Segretarju. Jiena Sur President. Kompli.